Preferenza għal star jitskorretti li jtisiru dwar il-kas ta' allegat ħasil ta' flus li biħem mixli għal do Kutajjar, hu segretarju permanenti ewlieni Mario Kutajjar, il-gvern għamel numru ta' kjerifikazzjonijiet importanti. Intqal kif Aldo Kutajjar daħal jaħdem fis-servizz pubbliku għall-ewwel darba fl-1989. Fl-2004, meta kien prinċipal anzjan fil-Kunsill Malti għall-Kultura u l-Arti, is-Sur Aldo Kutajjar tressaq il-qorti fuq akkużi ta' miżappropjazzjoni ta' fondi. Fit-2 ta' frar 2005 Aldo Kutajjar wieġeb ħati tal-akkużi fil-konfront tiegħu u ngħata sentenza ta' sentej ħabs sospiżi għal 4 snin b'interdizzjoni perpetwa iżda inqas minn xarejn wara l-qorti tal-Maġistrati ddeċidiet li tneħħel interdizzjoni perpetwa. Il-Kummissjoni għas-Servizz Pubbliku investigat il-kas skont ir-regoli fis-Servizz Pubbliku u fis-16 ta' Ġunju 2005 rakkomandat li l-interdizzjoni imposta fil-konfront għas-Sur Aldo Kutajjar titneħħa skont kif iddikjarat il-qorti. Il-Kummissjoni qalet li l-persuna in kwistjoni għandha titlef il-paga miżmuma matul is-sospensjoni u tingħata twissija. Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi qabel ma' din ir-rakkomandazzjoni u ffirmaha fl-ewwel ta' Lulju 2005. Wara dan kollu, Aldo Kutajjar ħadem f'diversi dipartimenti taħt diversi ministeri. Għalhekk il-gvern preżenti ċara li mhux minnu li Aldo Kutajjar xi darba tkeċċa minn mal-gvern u reġa' ddaħħal mal-gvern u s-iktar mhux minnu li ddaħħal lura mal-gvern wara l-2013. Il-gvern qal li 11-il sena ilu wara l-qorti tal-Maġistrati neħħiet l-interdizzjoni perpetwa, Aldo Kutajjar intbagħat minn Ministeru għall-Affarijiet Barranin fejn kien jaħdem dak iż-żmien fl-Ambaxxata Maltija f'Beijing. Fl-ewwel ta' Marzu 2018 il-Ministeru għall-Affarijiet Barranin bat lil Aldo Kutajjar fil-Konsulat Malti f'Xangaj. Din il-kariga ntemmet fis-7 ta' Settembru 2019. Il-gvern aċċena wkoll li s-segretarju permanenti ewlieni Mario Kutajjar ma kellu l-ebda konnessjoni ma l-ebda ċirkostanza hawn fuq imsemmija. Il-gvern jirreferi wkoll għall-istqarrija tas-segretarju permanenti ewlieni tal-ħadd fejn iddikjara li ma kellu l-ebda rabta mal-operat tagħhux. Il-kap taċ-ċivil kiteb ukoll il-Kummissarju tal-Pulizija fejn wera ruħu dispost li jagħti aċċess għal dwar kull materja finanzjarja li tikkonċerna lilu illum jew flimodi. Bħala kap taċ-ċivil ordna wkoll li jibdew passi disċiplinarji fil-konfront tagħhux mingħajr ma jkun involut hu. Il-gvern qal li huwa konvint li l-istituzzjonijiet indipendenti se jwettqu x-xogħol tagħhom biex issir ġustizzja ma' min żbalja f'dan il-każ bħal f'kull każ ieħor. Intant, esponenti nazzjonalisti fosthom id-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi u l-Avukat Georg Sapiano infexxew jattakkaw lil Mario Kutajjar il-kap taċ-ċivil qabel il-kjarifika tal-fatti mill-gvern. Nifhmu li ż-żewġ esponenti kritikaw bil-lingwa Angliża ħalli jinftehmu mal-Barranin.